Matul dawn l-aħħar 7 snin il-kumpanija internazzjonali Lidl li topera f'26 pajjiż madwar l-Ewropa kienet qed toffri s-servizzi tagħha f'pajjiżna wkoll. Lidl tħaddem aktar minn 200 persuna fis-7 ħwienet li għandha joperaw f'Malta u f'Għawdex. Issa ser tkompli tkabbar l-operat tagħha. Lidl hija kumpanija li qed tikber fis-settur u biex intejbu s-servizz tal-klijentela għandna bżonn inżidu n-numru ta' impjegati kif ukoll intejbu l-livell tagħhom għax nemmnu fermament li huma importanti ħafna lina. L-eżerċizzju tal-ingaġġ tan-nies sar matul il-jum tas-Sibt f'Lukanda Ewlenija f'San Ġiljan fejn dawk interessati setgħu jieħdu s-CV tagħhom u jagħmlu l-interview dak il-ħin stess. Waħda mill-aktar fatturi li l-kumpanija saħqet fuqha hija li qed joffru karriera u mhux biss impjieg. Lidl taf li l-impjegati tagħha jagħmlu differenza għalhekk qegħdin noffru opportunitajiet għal ħaddiema kollha tagħna. Pereżempju, għadna kif għamilna proġett fuq l-store managers tagħna. Investejna 300,000 fejn aħna tajnihom training courses kif ukoll telajnihom l-Italja biex jiltaqgħu mal-kollegi kollha tagħhom u għandhom is-sena d-dieħla bi programm ta' training tħeġġiġa lihom biex itejbu l-skills tagħhom. Il-kelliem l-kumpanija qalet li Lidl se tibqa' tħares il-qudiem sabiex tkompli tiftaħ ferat ġodda fil-pajjiż. Dan jagħmel parti mill-filosofija tal-kumpanija li dejjem tfittex biex tikber, kif ukoll qegħdin nilqgħu is-sejħa tal-klijenti tagħna. Dan l-investiment tikompli jimxi jitfit mal-ħidma li qed iwettaq il-Gvern sabiex aktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol filwaqt li r-rata ta' qatt f'pajjiżna tkompli tonqos.